L-ispeċjalista mediku l-professur Charles Grishti jgħid lil One News li l-Kungress tal-Partit Laburista bit-tema futur li għaqadna se jkun opportunità tajba fejn lil hemm il-kulur politiku wieħed sjena tal-opportunità li jesprimi ruħu. Kif nafu, s-servizz tas-saħħa huwa nożżuh aħna lkoll għaliex meta tkun ma tiflax għandek bżonn dak is-servizz u għandek bżonnu ħafna u fl-interess ta' kulħadd li da servizz jimxi sew. Dan huwa servizz kbir, u allura dejjem ikun hemm problemi. U l-ewwel li se nagħmlu nittekiljaw x'problemi hemm u narfuhom u minnhom wara noħorġu soluzzjonijiet ikunu bbażati ta' soluzzjonijiet fuq studji li aħna nistgħu nagħmlu biex naraw x'hemm ħażin. Matul il-Kungress tal-Partit Laburista l-Professur Charles Grishti se jkun qed jitratta il-futur tas-servizzi tas-saħħa. Naħseb din hija pass tajjeb ħafna, forsi l-ewwel pass biex dak li jkun mingħajr kulur politiku biex ngħidlek imma fuq inizjattiva ta' Partit Laburista jagħti ċans lin-nies li jespressaw l-opinjoni tagħhom. Tema oħra li se tkun trattata matul il-Kungress tal-Partit Laburista hija l-futur tal-ambjent. Wieħed mill-kelliema jkun l-ispeċjalista ambjentali Alan Pulis. Ma' One News Pulis jisħaq li għalkemm il-politiċi ġeneralment jiddiskutu l-ekonomija, wieħed ma jridx jinsa li l-ekonomija hija sostnuta mill-ambjent. Wieħed mill-argumenti interessanti ħafna huwa kif qegħdin nużaw daw ir-riżorsi ambjentali li għandna. X'effett qed iħalli il-mod kif qegħdin nużawhom daw. Pereżempju, il-sorsi li nużaw l-enerġija, x'impatt qed iħallu fuq l-arja, fuq l-atmosfera. Allura jnislu f'issues allura relatati mal-kwalità tal-arja. Jidher ċara allura li ma tistax titkellem fuq ekonomija mingħajr ma tagħti l-ispazju kif suppost għall-ambjent. Alan Pulis ukoll kellu kliem ta' tifħir għal din l-inizjattiva tal-Partit Laburista. Naħseb hija inizjattiva tajba immens u għandi nifhem others should follow suit. L-ewwel Kungress tal-Partit Laburista jibda fl-14 ta' Settembru u jimtemm diskors tal-mexxej Laburista Joseph Muscat f'mass meeting fit-22 ta' Settembru.